Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqqaf il-grupp imsejjaħ PN Greens, grupp tazzjoni li se jkun immexxi mill-kandidata Janice Katkuti u li se jiffoka fuq il-politika ambjentali tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech ħabbar dan waqt konferenzi tal-aħbarijiet indirizzata it-tlieta flimkien mal-istess Janice Katkuti u kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Bernard Grech spjega li dan il-grupp se jkun qed juri biċ-ċar illi flimkien kapaċi nagħmlu differenza u insista li gvern ġdid nazzjonalista mexxi minnu se jkun qed jagħmel dak kollu li m'għamilx il-Gvern Laburista fi 8 snin fejn jidħol l-ambjent. Għalina l-ambjent mhuwiex afterthought, l-ambjent mhuwiex xi ħaġa li nitkellmu fuqu biss għal konvenjenza, imma l-ambjent nitkellmu fuqu, naħdmu fuqu u nieħdu l-azzjonijiet meħtieġa fuqu b'konvinzjoni. Aħna nemmnu illi l-bniedem ma jgħix biss bil-flus, imma jgħix ukoll billi jkollu kwalità ta' ħajja, billi jkollu is-serħan tal-moħħ, billi jkun jista' allura jaħdem, ikun jista' irabbi l-familja tiegħu, ikun jista' igawdi, imma dan jagħmlu b'mod b'saħħtu. Jiena rrid nies li mhux biss jeżistu imma jgħixu. Jiena rridek li f'pajjiżek inti tgħix seren. Jiena rridek li f'pajjiżek inti tkun tista' tmur tagħmel passiġġata u tkun tista' tgawdi l-ispazji miftuħa. Tkun tista' tmur anki fil-passaġġi pubbliċi u ħadd ma jwaqfek. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu għal-qalbu l-ambjent u l-pajsaġġ Malti u l-Partit Nazzjonalista se jkun qed initi proposti li se jkunu qed isaħħu dan is-settur u jħarsu mhux biss l-ambjent tal-lum imma anke l-ambjent ta' għada. Janice Katkuti qalet li l-grupp PN Greens se jiġbor flimkien individwi li jridu l-aħjar għas-settur ambjentali u kif ukoll persuni li ġejjin minn setturi differenti tas-soċjetà. Illum ejja niffukaw li dina ħatkun il-ġimgħa li aħna ħanibdew il-bidla li vera nixtieq. Inti li qed tarana mid-dar, inti li forsi titkellem ma' ħbib tiegħek, għamlu kuntatt magħna. L-email address huwa greens@pn.org.mt. Ovvjament fil-ġranet li ġejjin nagħtu aktar dettalji, għatina l-kontribut tiegħek. Ħalli mbagħad finalment inti wkoll jista' jkollok is-sodisfazzjon li kellek parti mill-bidla li inti vera rid. Segretarju Ġenerali Michael Piccinino min-naħa tiegħu qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' miftuħ għal kull min irid jikkontribwixxi sabiex pajjiżna verament nagħmlu il-bidla li jeħtieġ li ssir. Il-bidla tiġi biss jekk intom tingħaqdu magħna u tgħinuna sabiex nwaslu daw is-suġġetti li hemm qalbkom sabiex ikun hemm fihom il-bidla meħtieġa. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista jibqa' kommess li jkun miftuħ għal dawk kollha li jixtiequ jikkontribwixxu ġewwa fih sabiex jingħaqdu u flimkien magħna naħdmu flimkien sabiex Malta verament ikun hemm il-bidla li jkun hemm bżonn fiha. James Aronellu, Net News.